żgħar. Rabbina f'atmosfera dejjem ta' mużika klassika, moderna, li tkun imbassata ta' mużika. Jina tallimt il-pjanu bis-saħħa tiegħu meta kelli 7 snin. Spiċċa kien għalli kanta biċċa, nara. U kont bdejt inkanta u spiċċa għalli. Għalli. Kien għalli nasib li għandek futur fil-kant. I don't care, you don't know me. Tħossi li xi ħadd tal-kalibru tiegħu juhu interess fik u jispirak biex tkompli. Kien jgħidilha, Ira, you know, speċi ta' salsa fejn trid inti jekk tkun determinata. Kien jinduna x'kien qed tħobba l-mużika, kien qed tidher minn dejjem. Josie kien jaf li l-Ira losko minn meta twildet. Ma ta' twilet jienu kien diġa ħabibi kbir Tom Missiki. Il-ġenituri tagħha kienu fost il-klikka tal-ħbib ta' Josie. Aħna konna 5 koppi, konna very close, jiġifieri, konna nippruvaw li darba fix-xahar minn imissu niklu għan xulxin. U biex jgħaddu żmien erħilhom jilagħbu l-karti. Konna nintaqgħu kull nhar ta' ġimgħa niftakar nilagħbu l-karti, il-kanasta. L-irġiel jintaqgħu jilagħbu il-poker. U aħna n-nisa sama bdew ġejjin il-babies konna nilagħbu naqra rami. Mbagħad daqqa bottle dik u daqqa n-neppi l-oħra u deċidejna li naqtawha tal-karti u nintaqgħu biss. Wara l-maskla m'hemmx dejjem persuna kuntenta. U vera. Il-pagliacci sibhom anke fuq il-ħajta d-dar tal-familja Coppini. Fin kwatri ripeter Josie stess. Għandna żewġ pitturi ta' pagliacci imdejqin ma' fl-istess ħin, wiċċ ta' clown u wiċċ ta' daħ. U naħseb li anke Josie kien clown għax kien iħobb jara n-nies jitqgħu wkoll, però għadda minn ħafna. Id-diqa jew il-hard times tiegħu ma kienx jurihom il-ħadd ieħor. Iżda Josie mhux pagliacci biss kien ipinġi, din l-aħħar tpinġija li ħadem fuqha Josie. Pittura li ma laħħax l-esta. Malt. Għaxu kien iħobb jagħmel ħafna gabrioli fuq il-park insomma. Kien l-ewenet spiritu pront ħafna, ma kien ukoll, he was a very, very good actor. Jina ftaħt il-bib u tfajt ġarbuna. U il-komiċità tiegħu kienet passjon min-nies. Għadna nitkellmu dwaru b'mod pożittiv ħafna u dejjem niftakru il-ħmerijiet u l-affarijiet li kien jagħmel. Nsellem lek.